Nilqakom għal programm Mit-sena minn Fatima, programm li huwa mtella minni Father Hayden fl-okkażjoni taċ-ċentinarju tad-diritt tal-Madonna ġewwa Fatima. F'dawn il-programmi qegħdin nitkellmu dwar il-messaġġ tal-Madonna f'dawn id-diritt u kif nistgħu ngħixuhom fil-ħajja tagħna llum. Fir-riflessjoni tagħna llum eżisti dwar il-ġrajiet ta' Fatima se nkomplu nirriflettu fuq it-tielet dehra tal-Madonna Fatima li seħħet fit-13 ta' Lulju tal-1917. Parti minn din id-dehra illi diġà bdejt nirrifletti fuqha fil-programmi ta' qabel kienet il-mument meta il-Madonna urietom l-infern li tlet tfal ta' Fatima. Wara li kellhom din id-dehra il-Madonna tgħidilhom dan il-kliem. L-ewwel ħaġa qabel ma ngħid il-kliem il-Madonna tgħidilhom it-tfal jiddeskrivu l-Madonna ma speċjali Luċija fit-tifkira illi kitbet dwar l-esperjenza li qed naqra minnha. Tgħidlek imbeżżajnu bħalli kieku biex nitolbu l-għajnuna ħarisna lejn il-Madonna li qaltilna bil-ħniena u d-dispjaċuta. Qabel ma l-Madonna ħad titkellem fuq il-viżjoni li raw tal-infern, it-tfal jiddeskrivu illi Marija tkellimhom bil-ħniena u b'dispjaċir. Interessanti dawn iż-żewġ biex ngħidu hekk kwalitajiet daw iż-żewġ karatteristiċi illi bihom Marija sejra tindirizza lil dan it-tfal. Id-dispjaċuta. Diversi drabi eżistijaj hekk f'deliet approvati mill-Knisja, per eżempju tiġini f'moħħi id-dehra tal-Madonna ġewwa La Salette. Il-Madonna il-viżjonari f'dak il-każ ġewwa Franza jarawha tibki. Eżisti dan id-dispjaċir. Dan id-dmuħ fuq ħaddejn Marija jew in-niket fuq ħaddejn Marija mhux bil-forsi huwa espress fid-dmuħ hawnhekk qed jgħidulna tidher imnikta ma jgħidulniex li kienet qed tibki. Però għandna każ ta' La Salette meta pereżempju l-Madonna kienet tibki, għandna l-każ ta' Sirakuża, pereżempju l-Madonna ta' dmuħ ġbija tal-qalb ta' Marija illi bkiet għand familja partikolari. Ngħidu minn każijiet li huma approvati. Dan id-dmuħ xi jfisser eżistijaj. Biex nifhmu dan id-dmuħ, irridu nifhmu waħda mill-beatitudnijiet illi Ġesu jagħtina fil-Vanġelu skont San Mattew. Ħenjin l-imnikta għax huma ikunu imfarġa. Dan in-niket eżistijaj Ġesu jgħidilna li nkunu ħenjin Makarios bil-Grek, imberkine kif inhi tradotta fil-Malti eżistijaj. Ħini jimbirek jiġifieri ikun mimli l-persuna mimlija bil-preżenza ta' Alla. Eżistijaj. Nafu li anka San Pawl jgħidilna biex aħna ma nniktux l-ispirtu. Jiġifieri dan in-niket huwa niket fl-ispirtu, in-niket tal-ispirtu. Mhux in-niket kif nifhmu aħna fid-dinja, id-dwejja, id-dispjaċir, hija xi ħaġa iktar profonda. U il-Madonna għax hi l-Arusa tal-Ispirtu Santu kif kien hu isejħilha San Franġesk. Għaliex hija dik il-persuna li kif isejħilha Chiara Lubich hija la trasparenza di Dio, hija il-mara li hija trasparenti għal Alla. Mela dan in-niket ta' Marija b'xi mod jirrifletti in-niket ta' Alla. In-niket tal-Ispirtu. U x'inhu huwa n-niket ta' Alla? X'inhu n-niket tal-Ispirtu? Allura x'inhu n-niket ta' Marija? Eżistijaj. Nistgħu dan narawh fid-dmuħ f'niket ieħor li nsibbuh fuq Ġesu. Ġesu eżistijaj f'ġiex momenti li nsibuh jitniket quddiem il-mewt ta' Lażru u quddiem Ġerusalemm. Quddiem il-mewt ta' Lażru Ġesu jgħidilna li bekka ħafna drabi id-dmuħ ta' Ġesu jibki hemmhekk faċilment nassoċjawh mit Lażru l-ħabib tiegħu, però naħseb hemm xi ħaġa aktar profonda milli Ġesu qed jitlob xi l-ħabib tiegħu miet. Eżistijaj. Il-Vanġelu
ta' San Ġwan jagħmilha b'mod ċar illi Marta u Marija qalulu ejja ħabibek marit, Ġesu ma jmurx iħallih imut. Jiġifieri kieku Ġesu sempliċement qed jibki għaliex Lażru miet kien imur għax ħabib tiegħu kien imur ħafna qabel u jkun miegħu qabel ma jmut. Jien ma naħsibx li Ġesu beka għaliex miet Lażru. Imma Ġesu jibki quddiem in-nuqqas ta' fidi eżistijej illi il-poplu kellu fih. U allura in-niket ta' Ġesu l-istess meta Ġesu jitniket quddiem Ġerusalemm u jgħidilha kemm nixtieq li bħal tiġiġa xtaqt niġbor il-uliedek bħal roqqa kif tiġborhom it-tiġiġa imma inti ma rridx, inti li toqtol il-profeti Ġerusalem. In-niket tal eżistiju meta l-bniedem jitbiet minnu. Għaliex Alla jaf li kif il-bniedem jitbiet minnu, il-bniedem jitkisser. Alla jaf li kif il-bniedem jitbiet minnu, il-bniedem jitlef l-iskop ta' ħajtu u dak l-infern. Allora dak huwa n-niket ta' Alla, huwa n-niket tal-Ispirtu, huwa n-niket ta' Marija, n-niket tal-Qaddisin, huma n-niket tagħna. Jekk aħna nies immexxija mill-Ispirtu, jekk aħna nies ta' Alla, neħtlu f'dan it-tip ta' niket. Eżisti. Illi Ġesu jgħidilna wieħed mill-beatitudnijiet, Ġesu mhux jgħidilna imberkin dawk li qogħdu fejna huma depressed, dawk li le, in-niket ta' Alla mhux depression, in-niket li Alla jgħidilna aħna mberkin jekk ikonna, u meta nħarsu lejn l-umanità il-bot minn Alla ma temminx u jiddispjaċina profondament għal din l-umanità. Għax nafu li l-bot minn Alla il-bniedem jitkisser u l-bot minn Alla l-bniedem jista' jitlef ruħu għal dejjem fl-infern huwa dan it-tip ta' niket. Mhux li kien aħna għandna dan in-niket li Marija turi l-tfal. U qed nagħmel enfasi sħiħ fuqu qabel ma nikkummenta dwar il-kliem illi Marija tgħid. Għaliex naħseb jiena il-ħarsa imnikta, il-ħarsa dispjaċuta, il-ħarsa tal-qalb feruta ta' Marija. Naħseb dik eżistijej biex ngħidu hekk ippenetrat nifdet qalb it-tfal qabel il-kliem ta' Marija nifdu qalb it-tfal. Ħafna drabi f'daw l-esperjenzi spiritwali eżistijej faċilment aħna neħlu mal-kliem, mal-messaġġ u ċertament dak huwa l-qofol. Però il-messaġġ mhux biss fil-kliem, il-messaġġ huwa f'dak kollu li jiġri. U tant drabi f'dawn ir-realtajiet il-messaġġ ikun anke simboliku, ġifieri fil-ġesti li jiġru. Fl-affarijiet kif il-viżjonarji tfal jesperjenzaw din il-ġrajja fiha nfisha hemm diġà messaġġ profond. U naħseb jiena hekk dan in-niket ta' Marija insemmi l-Madonna ta' dmuħ ta' Sirakuża pereżempju hemmhekk ma kien hemm l-ebda messaġġ, ġast id-dmuħ. Id-dmuħ waħdu huwa messaġġ eżisti. Messaġġ nitlu fil-fond ta' dan in-niket ta' Alla. U dan jolqot it-tfal li b'xi mod isir anke n-niket tagħhom quddiem l-erwieħ li jintilfu u jmorru l-infern. Jxurina dan in-niket li Alla mhuwiex passiv eżisti. Li Alla mhuwiex indifferenti. Darba Ġesu il-Santa Faustina jgħidilha ħanida bl-Ingliż għax rajta. The loss of each soul plunges me into mortal sadness. It-telfin tal-irwieħ ta' kull ruħ li jitfani f'niket dej immortali li ma jmutx. U d-dinja diffiċli biex aħna jekk nieħdu fil-profondità tagħha. Alla il-ġenna li hija bisferħ Alla jitnikket għall-irwieħ li jintilfu. Imorru li lim il-kategoriji filosofiċi umani tagħna dwar Alla dawn eżistijej. Dak li jista' jgħinna nifhmu Alla tal-Bibbja. Alla tal-Bibbja li naraw il-patos fih. Alla tal-Bibbja li naraw dil-kompassjoni, din it-tqanqila, din il-ħasra li hija manifestata anke fid-dmuħ ta' Kristu. Eżistijej. Quddiem il-bniedem li jibqa' jwebbes rasu u ma jemminx u jirriskja it-telfin ta' ruħu. Min-naħa l-oħra n-niket, hekk il-mod kif it-tfal f'dit il-dera jiddeskrivu lill-Madonna mhuwiex l-aħħar kelma. Ma tfal jikkombinaw in-niket maħnina, id-dispjaċir
mal-ħniena. U dinja sabiħa li kieku kien niked biss kien ikun xi ħaġa ta' bla tama. Eżistijaj. Mentri kif qedtilkom fil-bidu il-messaġġ ta' Fatima, fil-bidunet l-anġlu qalilhom li dan huwa messaġġ ta' ħniena. Messaġġ ta' ħniena. Il-messaġġ ta' Fatima huwa messaġġ ta' ħniena divina. Eżistijaj. Il-pjanijiet ta' Alla għal-bniedem metuma ġenwini qatt huma messaġġi ta' kundanna. Qatt huma esperjenza ta' kundanna, huma esperjenza tal-ħniena ta' Alla. Però l-ħniena ta' Alla fil-Bibja dejjem hija ħniena biex ngħidu hekk at the background tal-ġustizzja ta' Alla. Mhijiex ħniena li Alla jgħal għajnejh ismu qed jiġri xejn, le, hija ħniena fil-kuntest anke tal-ġustizzja tiegħu. Nagħti ftit eżempji. Is-salib ta' Kristu stess jurina li Alla id-dnub mhux jgħal għajnejh għalih, kieku Ġesu seta' ma mitx, seta' għal għajnejh u daqshekk. U jgħidilna qeshom mhux xejn ifaqqa subajh u jaħfrilna. Le, eżisti jurina l-dnub ħaqqu l-kastig. Il-kastig ta' dnub huwa dnub li kastiga lilu nnifsu, id-dnub li għatek minn Alla għal dejjem fl-infern. U dnub dak li naraw f'Adam u Eva li nqataw minn Alla, u t-tieni dnub li naraw li Kajin joqtol lil Abel, id-dnub li wassalna l-qtil tal-aħwa. U għalhekk Ġesu fuq is-salib imut. Id-dnub ta' Adam u Eva, d-dnub ta' Kajin u Abel li huma żewġ dnubiet prinċipali, wieħed kontra Alla u wieħed kontra l-proxmu, li mbagħad Ġesu jurina l-maqlub tagħhom huwa l-imħabba lejn Alla u l-imħabba lejn il-proxmu. Ġesu fuq is-salib jurina propju il-konsegwenzi ta' dawn iż-żewġ dnubiet prinċipali kontra Alla kontra l-proxmu. Kontra Alla Ġesu jurina dan id-dnub meta jgħid Alla tiegħi xlaqtni, Ġesu jibgħat il-konsegwenzi ta' dnub tagħna, eżistijaj, li ninqataw minn Alla u dak l-infern. U Ġesu li jiġi maqtul kif Kajin qatel l-Abel, eżistijaj. Id-dnub li wassalna li noqtlu xulxin, eżistijaj. Il-mibeda, l-firda, lejra, l-pika kontra xulxin. Fuq salib Ġesu jurina li d-dnub le mhux Alla jgħal għajnejh. Il-ġudizzju ta' Alla huwa kbir, eżistijaj. Imma il-ġudizzju ta' Alla, immaġinaw storja żgħira ġieli semmejta ta' żewġ tiħbieb il-tnejn li huma jikbru u wieħed isir imħallef u l-ieħor isir kriminal. Da kriminal jispiċċaw quddiem dal-imħallef ħabib tiegħu. U l-imħallef huwa ġust u jaqta' s-sentenza u jtieħ is-sentenza jtieħ multa kbira. Però kif joħroġ mill-qorti dan jagħmillu ċekk għax hu ħabib tiegħu u jidlu sentenza ħatta u ħanħallas jiena stess. Hekk għamel Ġesu. Id-dnub ikkundannah il-ġustizzja. Imma fil-ħnina tiegħu ħallasu l-prezz għad-dnub tagħna. Araw il-ħnina u l-ġustizzja dejjem imorru fl-imkien ta' Alla eżistijaj. U anke hawnhekk waqt li qed naraw dan in-niket l-irwieħ li jintilfu, però għandna Marija li qed turihom il-ħnina. Dawwar dawk l-għajnejn tiegħek ta' ħnina ngħidula fis-Salve Reġina l-Omna Marija. Marija hija l-ikona tal-ħnina ta' Alla eżistijaj. Darba oħra naraw kif din il-ħnina hekk li toħroġ mill-qalb ta' Alla permezz ta' Marija tissarraf f'xi ħaġa konkreta permezz tad-deritt ta' Fatima. Waqt li nirringrazzjakom tal-li segwejtu dan il-programm mit-sena minn Fatima, ejjew nagħlqu flimkien dan il-mument li kellna b'talba li hija marbuta mad-deritt ta' Fatima, talba li tpoġġi lil Ġesu fiċ-ċentru ta' kollox. Nitolbu flimkien. Trinità Qaddisa nadurawk. Alla tagħna inħobbuk fis-sagrament imqaddes. Il-Mulej jagħtikom islem.